Ajma, le. Steffi, għajni. Ajma, le. X'qed tagħmel? Għadni ma spiċċajtx. L-ispettaklu favorit tiegħi fuq it-TV jibda issa. Għatijuli. Huwa tiegħi. Huwa tiegħi. Għadu jaħdem? Marja x'għamilt qatjuli. Wow, issa huwa remote maġiku. Għandi idea, se tkun ħafna gost illum. Kif huwa possibbli għadni kemm għamiltu? Għandi nindirizzah. Dan ir-remote huwa l-iktar ġugar il-gost. Ejja nkomplu nieħdu gost. Trid tiekol biex tikber. Le ma joġobnix irrid ieħor. Xiex ma nistax nismak. Waqaf tajjat. Hey. Oh, wow, il-pupa tiegħi kibret. It-tfal jikbru malajr ħafna, trid biss tiklikja. Bir, issa nista' nara tbih fil-paċi. Ħin għal ftit ikel ħafif. M'għandekx bżonn dan aktar. Le ma joġobnix dan it-toma. Naf x'għandi nagħmel. Issa dak u li għandi bżonn. Ajma le fuq it-hemm biss dinosawri tal-biża. Ajma le, id-dinosawri saru reali. Ejja Ivan, irridu niġru. Steffi, għajni. Ajma le. Dasa għajni għandi bżonn lajnuna. Xi ħadd jgħinni. Ajma le. Għaliex le? Iva żgur. Pap, għajni, waqqaf lil kulħadd u tlift il-kontrollur u d-dinosawri qed jiġru warajja. Xiex waqqaf xiex. Dinosawri? Se nċempillek lura. Okaħ xikun jiġri tippanikjax. Int mur aqbad ir-remot u jien nindirizza dawk id-dinosawri strambi. Okah, żgur, papej. Hawn huma. Hey, int,
X'qed tagħmel hawn? Naħseb li huwa ftit tard għal mistieden. Ħallini nurik it-triq il-barra. Hemm int. Jien paralizzat fuq ġismi kollu, Marija da kien ċajta ħażina ħafna. Jiddispjaċini, Ivan, ma nagħmilix aktar. Tajjeb, naħfirlek imma tagħmilix aktar. Qatt aktar. Ġara lili issa? Jien kont dak li waqafek bil-kontroll mill-bot maġiku. Jiddispjaċini, kont żbaljat. Dak tajjeb naħfirlek. Ma jiġrix aktar. X'kien dak? Tassa, waqqaftek bil-kontroll mill-bot maġiku. Jiddispjaċini, ma nagħmilix aktar. Tajjeb naħfirlek. Aktar. Dak biżejjed televiżjoni għallum. Tfal, qatt taraw xwiss televiżjoni. U iġibu ruħkom tajjeb. U dejjem isimgħu lill-ġenituri tagħkom. Wow! Dan hu tal-aġeb. Ħares lejn dan. Hey, I am. Hello, jekk jogħġbok għażel x'tixtieq tixtri. Irrid din il-ġugarell. Ejja nagħmluha wieħed. Okaks. Irrid din il-karozza safra. U trid daħal $2 hawn. Sekonda waħda jekk jogħġbok. Gux, irrilassaw, huwa biss ġugarell. Hello, għadek hawn. Jiddispjaċini, m'għandix flus kontanti miegħi bħalissa. Oka, tista' tmur. Wow, Ello Batman. Għalef! Tixtieq tixtri? Tħobbx moħħok, għandi xi ħaġa apposta għalik. Grazzi. Viola. Rosa. Isfar. Le l-inflatables tiegħi. Dak jidher divertenti. Irrid nipprova. Tixtieq? Din il-balloon sorbing oranġjo. Okat. Dak kien eżattament dak li xtaqt. Le, waqqaf. Waqqaf, le! Ma stennejtx li ġej. Żgur x'tixtieq dasa? Dak pjuttost kbir. Tal-aġeb. Hey, Marija, ejja hawn. Ejja nieħdu ftit pjaċir. Ġejtaħ. Xadina,
Issa ejja mmorru fuq is-slider. Waqqaf, waqqaf. Lebda qafsa fil-pisċina. Marija, ġibtlek dullija. Oh, sabiħ. Ipsi. X'għamilt? Oh, jien tant sfortunat. Waqqaf, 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 waqqaf. Lebda ikel ħdejn il-pisċina u lebda ġirja ħdejn il-pisċina. Jiddispjaċini se naddaffa. Tinkwetax Ivan najnek tnaddafa. Huwa tant imdejjaq li ma nistgħux niklu aktar, imma huwa okaħ għall-inqas ksibna. Għaliex inti tant imdejjaq? Oh, rrid naqsam din id-dullija imma żżerżaqt u marret fil-pixxina. Tobx moħħok, Ivan. Grazzi, nanna dan għalija. Iżda. Marja, ejja hawn, servi lilek innifsek hawn frott. Li taqsam huwa kura. Ejja mmorru fil-pixxina. Ejja nisseparaw l-iskart kollu fid-dar tagħna. Iva. Ah, xriħa. Jeħtieġ li jinħareġ. Oh, kient inwis. Is-separazzjoni tkun ħafna iktar faċli jekk tpoġġi l-iskart kollu barra mill-boros. X'ammont ta' skart. Ejja nibdew nisseparaw. That's great! Il-banana hija organika. Dan huwa plastik. Dan huwa karta, naħseb. Mhux dejjem possibbli tifhem x'għandu jintrema fejn. Trid biss toqgħod attent. Oh, issa fimt. Fl-aħħar. Is-separazzjoni spiċċat ejja mmorru. Oh, Steffi, idejna huma maħmuġin, ejja naħsluhom. Oops! Int tajjeb, Tajjeb. ejja mmorru. Iża. X'inhu dak? Ġugarelli biex nieħdu gost. Dan se jieħu wisq żmien. Għandi idea.
Ir-remot il-qudiem. Dan huwa tiegħi. Maġija, maġija, maġija. Din hija Marija u għalex dan huwa għalex. Hej, x'qed tagħmel qed taħli l-ilma. Oka, Ok ek. Xem, x'qed tagħmel? Qed tagħmel ħsara lin-natura. Kif tħossok meta tkun maqbud f'nassa? ħallina noħorġu. Issa minflok ejja nagħmlu djar għall-asafar tagħna. Abbona. Għandna nieħdu ħsieb l-annimali. Wow! Aħdar. Oranġja. Isfar. Għaliex qed taħli tant karta? Huma magħmula mis-siġar. Aħjar tuża dan. Ara, is-siġar għandhom jiġu protetti jipproduċu l-ossiġnu għalina u jpuri l-arja. Igawdu. Fil-fatt aħna naħlu tant elettriku wkoll. Allura ejja nitfi dak li m'għandniex bżonn. Okay. U ejja nużaw dawn il-fanalini. Aħna nieħdu l-elettriku minn stazzjonijiet li għandhom effett ħażin fuq l-ambjent u jħaffu t-tisħin globali. Għal xiex qed jaħdem? Dejjem itfi l-elettriku u d-dwal meta ma tkunx qed tużawhom. Ħadd mu qed jilgħab hawn, għandi bżonn nitfiha. Aha! Jien kburi bli jien, ejja nsalvaw il-pjaneta tagħna. Abbonati, ejja l-koll nsalvaw il-pjaneta tagħna. U btu, jekk jogħġbok, jekk inti ħabbejt dan il-video, abbona għal-kanal tagħna, araħ u għatih like. Bye bye.